Il-Prim Ministru u mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-Gvern jinsab determinat biex mis-sena skolastika li jmiss jibda joffri trasport b'xejn għall-iskejjel kollha, inkluż tal-Knisja u l-privat. F'intervista li se tixxandar il-ħadd fuq One Radio, il-Prim Ministru qal li tħejjiet għal din l-iskema bdew fi frar li għadda permezz ta' white paper. Qal li sa din il-ġimgħa stess saru l-fuq minn 60 laqgħa ta' negozjati ma' operaturi li wrew interess. Dwar il-vjaġġi ta' trasport tal-istudenti fl-iskejjel tal-Istat, il-Prim Ministru qal li l-Gvern wasal fl-aħħar tan-negozjati. Dwar is-servizz tal-iskejjel tal-Istat għamilna mejda tan-negozjati mal-operaturi u intlaħaq ftehim li s-servizz tat trasport tal-iskejjel tal-Istat se jibqa' kif inhu, qed se jsiru kuntratti ġodda u r-rati għal vjaġġi li jagħmlu l-operaturi ta' trasport u li se jħallas il-Gvern se jaraw titjib mill-kuntratt li għadu kif skada. Ġifieri l-operaturi qed nagħtuhom żieda sabiex ikunu jistgħu itejbu il-kundizzjonijiet tagħhom. Ħabbar li għall-ewwel darba se tiddaħħal sistema ta' supervizjoni permezz ta' app li bija l-ġenituri jistgħu jserħu rashom li wliedhom ikunu telgħu u niżlu minn fuq il-vetturi tat-trasport tal-iskejjel. Dwar is-sistema tat trasport fl-iskejjel tal-Knisja u dawk indipendenti li tinvolvi 11,000 student, Dr. Muscat spjega li din mhix uniformi u taħdem b'mod differenti ħafna minn dik tal-Gvern. Qal li l-iskema tat trasport f'dawn l-iskejjel se tibqa' titħaddem kif inhi issa, bid-differenza li l-Gvern jagħti l-flus lura lill-ġenituri. Ħdimna ħsibna illi għal din l-ewwel sena żgur il-proposta tal-Gvern dan is-settur ħadd tkun li s-sistema tibqa' titħaddem kif inhi issa, ġifieri mhux li jidħol il-Gvern biex jieħu over mill-iskejjel privati u mill-iskejjel tal-Knisja u mingħand il-ġenituri, għax kienet tkun sitwazzjoni fejn noħolqu iktar problemi milli nsolvuhom. Imma li kulħadd jibqa' iżomm l-istess arranġament kif inhu. Spjega li l-Gvern se jiftiem mal-operaturi biex iżommu l-istess rati li talbu s-sena li għaddiet u l-Gvern jagħtihom żieda ta' 5%. Jekk is-sena l-oħra tal-van kien qed iżomm 100 euro għal kull student, din is-sena jgħidulu tal-van inti żomm 105 euro. U aħna ħankunu qed nirrifondjaw lill-ġenituri għal dak il-ħlas. Ġifieri tal-van jiċċarġja lill-ġenituri jew jiċċarġja lill-iskola u l-iskola tiċċarġja lill-ġenitur u l-ġenitur iħallas u l-Gvern jagħti lura l-flus lill-ġenitur. Dr. Muscat qal li kieku ma jkunx hemm negozjati f'dan ir-rigward, l-operaturi kienu jitolbu żieda ħafna akbar minn 5% u b'riżultat ta' dan, il-ġenituri ma jkunu frankaw xejn, iżda sempliċiment tkun żdiedet l-inflazzjoni. Ngħidu lill-operaturi isma' aħna nifhmu li intom tridu żidu l-prezz. Niftehmu li l-prezz jiżdied 5% u żommuhom hekk dawn il-prezzijiet ħalli aħna verament ikun qed inkopru il-prezz kollu tal-ġenituri. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern qed jistenna lil operaturi partikolari kkoordinati biex jagħtu r-risposta tagħhom wara dak li ġie nnegozjat mir-rappreżentanti tagħhom u saħaq li dan il-ftehim huwa ġust ħafna. Aħna determinati li nimxu l qudiem, nemmnu li huwa agreement li huwa fair, nixtiequ illi jitħaddem mal-ar kemm jista' jkun, nixtiequ illi l-operaturi li għadhom iridu jagħtuna ir-risposta jikkonfermawlna dan il-ftehim kif ġie nnegozjat mir-rappreżentanti tagħhom mal-ar kemm jista'. Dr. Muscat temm jgħid li l-Gvern irid li l-ġenituri kollha ikollhom l-għażla li jibgħatu l-tfal tagħhom l-iskola mingħajr piż żejjed. Dan bilan ukoll li jonqos it-traffiku.